l-ġejt iżżur ix-xogħlijiet li qegħdin isiru fit-tieni fażi tar-restaw tal-Knisja Parrokjali ta' Santa Katarina fiż-Żejtun. Kemm huwa importanti dan il-proġett u b'kemm qed isir investiment dan ix-xogħol? Dan huwa proġett importanti ħafna x'hawnhekk qed nitkellmu dwar mhux knisja ma' katedral, dan jissejħ il-katedral tal-Lvant għax huwa verament monument importanti ħafna u imponenti. Dan diġà bdejna xogħol l-istaw il-faċċata tal-nofsinhar li dak huwa l-est kollu kemmu issa jmiss li tibda t-tieni fażi, ċewwe ix-xogħol tar-restawr fuq il-faċċata ta' Tramuntana. Dik alla jrid dan ix-xogħol jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena, dan huwa kollu xogħol qed isir mid-direttorat tar-restawr u allura dak fih innifsu huwa marka ta' serjetà u m'għandix dubju li l-poplu Żejtuni se japprezza ir-restaw li qed isir hawnhekk. Dan huwa wieħed minn 71 proġett li qed isir mid-direttorat tar-restawr diversi pożijiet ta' pajjiżna.